Mela Mario Xwireb illum ras imbras ma' s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja. Il-General Workers Union tagħmel kampanja dwar il-prinċipju taħlas ugwali. Qed tgħid li jekk għandek ħaddiem li qed jagħmel tip ta' xogħol u ieħor li qed jagħmel l-istess xogħol eżatt bħalu, it-tnejn għandhom jitħallsu l-istess. X'intom titolbu intervent leġislattiv, il-Gvern, l-Unjoni Ewropea? Mela, nsellimlek Mario Ronis, nsellem il-telespettaturi. Hija, inna dejjem din il-kampanja naħseb kważi issa sentejn, fejn rajna li l-modell fil-postijiet tax-xogħol tagħna tbiddel. Illum il-ġurnata qabel kellek li post tax-xogħol jimpjega l kulħadd miegħu. Illum ikollok taħlita sieħa. Minn manager sa cleaner biex niftehmu kien Eżatt. Issa llum il-ġurnata ikollok post tax-xogħol li t-tindif itiħu outsource lil xi ħadd. Il-kontrattur. Is-sigurtà itija outsource lill-kontrattur ieħor. Ikollok operators li jkunu outsource lill-kontrattur jew care workers. U jkollok mix sieħa, jkollok pereżempju care worker li jkun impjegat direttament mad-djar tax-xjuħ. U jkollok ukoll care worker oħra li tkun minn kontrattur. Issa, il-liġi tal-bażi tagħna industrijali tgħid equal pay for job of equal value. Within the same grade, with the same employer. Allura dik qed tinqabes, peress li tkun hemm different employers within the working organization, qed ikun hemm li tnejn min-nies jagħmlu l-istess xogħol però ma jitħallsux l-istess. U aħna din ngħidu isma' dan il-prinċipju għandu jitwess iżjed l-mudell ekonomiku fil-postijiet tax-xogħol qed jinbidel u allura nibdew dal-kunċett nagħmluh li multiple employers within the same working organization. Xogħol għalihom ikun hemm għax inti ħadd impjegahom hemmhekk, jew jekk ma tix timpjegahom, imma l-inqas tihom l-istess pagi u l-istess kundizzjonijiet bħal sħabhom li jagħmlu l-istess xogħol fuq l-istess post tax-xogħol. Però di biex ma tiżistix fil-dak li għandu x'jaqsam ma' paga biss, kundizzjonijiet ukoll. Kundizzjonijiet ukoll. Sick leave. Kollox. Il-Gvern beda u ta' il-minimu tal-bażi ta' dak ix-xogħol li jkunu qed jagħmlu huma. Ġifieri jekk għandek uffiċjal tas-sigurtà, il-Gvern qed iħallas l-istess, il-basic, il-minimu ta' dak li jitħallas ħaddim tal-Gvern fiċ-ċivil. Fil-privat imma hija totalment opposta. Għandek min hu covered by collective agreement bħal m'għandna aħna f'postijiet tax-xogħol u min jkun covered bil-minimum dak li tippermetti l-liġi bil-433 jew 435 kif inhi il-minimum wage issa. Però l-kondizzjonijiet ukoll ivarjaw ukoll, pereżempju tista' tagħmel ħinijiet ta' breaks itwal biex intaqbad iktar ħinijiet fil-waqt li l-oħrajn ikollhom jew kollok is-Sunday premium jien naħdem il-ħadd impjegat ma' post tax-xogħol u nina ta' Sunday premium u inti tkun ħaddim tal-kontrattur u ma titħallas. Tista' żomm xi ħadd fuq bażi part-time u toqgħod taqsamlu x-xogħol fuq part-times differenti biex ma jikkwalifika tal-kundizzjonijiet. Imma le meta tkun meta jkun part-time suppost irid ikollu il-prorat tal-kundizzjonijiet imma once li inti tkun kontrattur, once li inti tkun ma' ħaddim ta' kontrattur japplikaw il-ħaddim il-kundizzjonijiet ta' dak l-employer partikolari ta' dak il-kontrattur. Tista' tikkwantifika daqsxejn kemm jeżistu ħaddiema b'din is-sitwazzjoni jew Malta? Numri ma joħorġux fil-fatt l-aħħar li konna tal-MCSD, jien rrid inkun naf kemm qed ikun hemm fis-settur privat li ħafna mill-impjiegi li qed jinħolqu fis-settur privat kemm qed ikun hemm minnhom li jkunu impjegati b'mod dirett u b'mod tal-kontrattur. Għax aħna kellna diversi okkażjonijiet fejn personalment batna CVs ta' persuni li kienu ifittxu xogħol u l-post tax-xogħol għalli li mhux kwalifikat biżżejjed. Imma mbagħad marant il-kontrattur u l-kontrattur ħadmu f'dak l-istess post tax-xogħol. Mela l-kwestjoni ma kienx li ma kienx ikkwalifikat biżżejjed, imma kienet li jrid jimpjegah tru il-kontrattur biex ma jtieħx l-istess kondizzjonijiet li qed jagħti lill-ħaddiema tiegħu. U din taffettwa ħaddiema Maltin u anki ħaddiema barranin. Però ħankun daqsxejn l-avukat tax-xitan, mhux is-suq jiddetermina jekk il-livell tal-paga x'ikun, jekk inti għandek żewġ ħaddiema, wieħed lest joqgħod ħanivvinta għal 100 euro u ieħor lest joqgħod għal 80 euro, inti ħadd tmur għal ta' 80 euro, le? U barra minn hekk is-suq qed jiddetermina. Ma nimmaġinax li l-ebda ħaddiem li jkollu għażla bejn li jitħallas 100 euro jew tħallas 80. Mhux il-ħaddiem ikollu l-għażla, ġifieri jekk inti xi ħadd ma nqogħdux induru madwar il-ġismu, ma inti normalment qegħdin għandek kumpanija u Malta li qed imorru fuq ħaddiema barranin li ġejjin pereżempju mill-Asja u li daw lesti joqogħdu għall-paga ħafna inqas mill-Maltin. Il-kwistjoni mhix dik, il-kwistjoni hija li flok jimpjegaw ċertu employers direttament magħhom jimpjegaw tru il-kontrattur, jitolbu servizzant il-kontrattur u jkunu qed jagħmlu daw iż-żewġ ħaddiema, daw iż-żewġ persuni, żewġ ġurnalisti intu jiena qed nagħmlu l-istess xogħol, qed naħdmu fuq l-istess biċċa xogħol, mela allura l-prinċipju tal-liġi huwa xogħol ugwali, però l-ħlas ma jkunx ugwali għax il-liġi tagħna, liġi tagħna
kkreata fl-2003 u dak il-mudell dak iż-żminijiet kien kulħadd jimpjega l kulħadd mal-istess post tax-xogħol, issa inbidel u qed ikollok diversi employers. Għalhekk qegħdin ngħidu li qed iwassaw daw il-ħaddiema barranin li qegħdin jidħlu hawnhekk fejn aħna nkunu rikonoxxuti u nimmaġina kulinkwa union oħra fejn ikun hemm rikonoxximent naraw li l-ħaddiema kollha li jiġu ngaġġati direttament mal-post tax-xogħol jingħataw l-istess kundizzjonijiet. Mela ħanamillek fuq din. Nidħol fuq biċċa fuq di. Illum il-ġurnata qegħdin anke ħaddiema tal-kuntrattur, anke ħaddiema barranin, jiġu affiljati u msieħba fi trade union. Dan l-aħħar smajna fl-aħbarijiet, anka Television Malta kellu storja dwar fabbrika kbira li ma sabitx ħaddiema biżejjed u mpurtat ħaddiema minn barra. Ġustifikat li jagħmlu dan, jiena nara wara li aħna milna din l-istorja rajt ħafna kummenti fuq l-internet u kollha jgħidulek mhux bil-fors ma ssibx ħaddiema Maltin lilhom lil dil-kumpanija qegħdin jindirizzaw tgħidulhom mhux bil-fors jekk qed toffru l-pagi li huma. Nerġa' mura l-istess argument li għamilt. Mela, le, il-punt huwa da, inti għandek għażla. Bħalma aħna kellna fi żmien kriżi kellna ħafna employers li jien kont segretarju kien jgħidu li jien jekk immur iċ-Ċajna jekk immur hemm nagħmel iżjed flus. Illum il-ġurnata il-ħaddiem għandu l-għażla. U jekk post tax-xogħol qed itih 10 euros is-siegħa, imma post xogħol B ħajteħ 11 ħajmur hemmhekk, jekk il-kundizzjonijiet ta' post B huma ħafna aħjar minn huma ta' post A, ħajażel li jmur, però finalment ix-xogħol li qed isir f'post A xi ħadd irid jagħmlu. Issa aħna bejn wieħed u ieħor matul is-sena jispiċċaw bejn 4,000 u 5,000 ruħ student mill-università u mill-istituzzjoni edukattivi li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Xi mod qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol għax l-investiment l-investiment l-ekonomija qed tiġġenera madwar 12,000. Il-kumplament iridu jkunu ħaddiema li jiġu minn barra biex jagħmlu dak ix-xogħol għax il-bqija mhux se nibqgħu nsibu, żgur li mhux se ssib. Issa jien li qed nappella u inna nħabbqu fuqha di u nisqu fuqha tal-equal pay huwa li qegħdin naħdmu fl-istess post tax-xogħol u jekk verament bħala soċjetà nemmnu fl-equal pay for job of equal value, mela allura għandna nittrattaw il-ħaddiema li qed jagħmlu l-istess xogħol bl-istess trattament. Avolja l-employers tagħna huma differenti għax il-valur tax-xogħol. Tippretendi li jekk f'dil-fabbrika għandek ħaddiema Maltin u barranin minn Nepal, mill-Filippini li qed jagħmlu l-istess xogħol bħal Maltin, inti tippretendi li dawk jitħallsu l-istess ħaġa. L-istess. U anke mhux barranin biss, Maltin biss Maltin ukoll. Għandna diversi ħaddiema Maltin li jaħdmu mal-kuntrattur f'postijiet tax-xogħol li hemm ħaddiem oħrajn Maltin jaħdmu fuq l-istess magna, Mario, fuq l-istess magna, jiena u inti qed nagħmlu l-istess biċċa xogħol. Jien nitħallas mod u inti titħallas ferm inqas minni u ma tingħatax dawk il-kundizzjoni li semmejtlek shift allowance, sick leave, dak kollu. Il-proposta tal-General Workers Union li kull ħaddiem ikun imsieħeb f'union tal-għażla tiegħu. Ħaddiem m'għandux ikollu l-għażla li jibqa' barra minn union. Nistaqsik mistoqsija oħra, kemm nisimgħu każijiet li ħaddiema jkunu jridu jissieħbu f'union u l-employer ma jkunx irid għalihom. Ġifri, il-prinċipju tal-ILO jgħidlek waħda mid-direttivi, titkellem dwar il-freedom of association. Wieħed jażel hux għandu jagħmel. Jimplika fejn jissieħeb, jimplika għażla ħils anke jekk li ma jistgħix. L-istess recommendation tagħmel 3 scenarios fejn jista' jkun hemm, kif jista' jkun hemm unionization. It-tlet scenarios huma li jew ikun hemm closed shop bħalma kien hemm qabel, jew ikun hemm agency shop, jew ikun hemm arranġament li jsir bejn l-employers u trade unions biex kulħadd ikun imsieħeb. Għaliex qegħdin ngħidu hekk aħna għal self-policing. Aħna anke mir-rapport li ħareġ mill-eċċellenza tagħha il-President ta' Malta dwar il-gender pay gap fejn hemm ftehim kollettiv ma jkunx hemm differenza bejn il-ħlasijiet. Il-problemi jinqalgħu fejn ma jkunx hemm trade union, allura għax aħna dejjem fuq ftehim kollettiv nitkellmu dwar grad, kameraman, ġurnalist, segretarju ġenerali, grad wieħed, kulħadd jingħata l-istess klass, irrelevanti mill-nazzjonalità jew imma permettili. Anki millum il-ħaqna 230,000 ħaddiem. Huwa impossibbli, umanament impossibbli li aħna jsiru inspections f'kull post tax-xogħol biex naraw li l-abbużi jinqatgħu. Għaw diversi postijiet ta' xogħol fejn il-ħaddiema ivet jiġu abbużati. Ismani, kumpanija żgħira, ħanġiblek din l-eżempju, SMI Malta ħafna SMIs, ġifieri 3 persuni jmexxu fi gradi differenti, 22 ħaddiem ieħor. L-employer jista' jqis l-intħil ta' union bħala xkil żejjed. Ġifieri aħna nafu li għandek SMI għandha bżonn daqsxejn ta' flessibilità, ġifieri llum ħdimt li daqsxejn iktar mis-soltu. Għax jirraġunaw hekk l-employers. Imma il-fatt li jkun hemm l-involviment ta' union li trid bil-fors kulħadd indaqs, bil-fors il-ħinijiet iridu jiġu rispettati. Dak ma jistax jippreġudika tkabbir ta' dik l-SMI. Għaliex m'għandhomx jiġu rispettati l-ħaddiema.
Inti semmejt li l-ħin. Minix ngħidlek li ma jkunux Għaliex m'għandux irrispettati jiġi l-ħaddiema, rispettat il-ħin. Inti għadt il-ħin. Fost affarijiet oħra, ta' Għaliex m'għandux jiġi rispettat. Għaliex jiena Għax illum nafu li l-ġurnata hija daqsxejn iktar flessibbli u Mela x-xogħlijiet. ndaħlu l-flessibilità. Għaliex fil-postijiet ta' xogħol dejjem kienu jibżaw. Meta kien ikun jidħlu trade union, kont isma' xi ħadd, anke meta tħanna ġieli f'postijiet ġodda, li jgħidlek ikunu mbeżżajna x'deħla il-union hemmhekk. Fir-realtà matul l-żminijiet jgħidlek ma kelli distenzjoni, ma kellix idea kemm taħdmu b'mod professjonali. U llum il-ġurnata jien insemmilek diversi postijiet ta' xogħol fej il-Jewelers Union hija sħab soċjali x'jien nemmen li kienet sħab soċjali, dejjem kienet sħab soċjali fil-diversi postijiet ta' xogħol. L-investew u kibru u Pereżempju, l-prattiċi tax-xogħol u l-effiċjenza bid-dejnijhom. Taħseb li għandu jkun hemm mill-allowance għal min iwieġeb li emails barra minn ħin tax-xogħol, pereżempju? Nemmen li għandu jkun hemm diskussjoni. Jien nemmen, ħanajdlek, jien nemmen fil-kunċett time to disconnect. Jien nemmen li għandu jkun hemm id-dinja tax-xogħol, il-ħin tax-xogħol u l-ħin li titqatta' mal-familja. Għax waħda mill-problemi li din niffaċċjaw ħafna, u importanti li semmejtili Di Mario, huwa il-burnout ta' diversi ħaddiema. Ħafna nies irridu anke bħala ġokeżjoni nifukaw fuq il-mental health well-being għax il-bniedem ma sar xieqaf bil-avvanzi teknoloġiċi mhuwiex xieqaf. Għaddej il-ħin kollu. U jistennew minn għandek jekk inti batulek email bil-lej, jistennew risposta immedjata. Jekk ħatib għaddej kolli. Mela, Josef Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-Jewelers Union, grazzi tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum fuq Television Malta, mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija ssibuna wkoll TVMI u tvm.com. Dodem tinselmilkom.